Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u anke is-sena d-dieħla kif joħroġ mid-tbassir tar-rebbieħa tal-Kummissjoni Ewropea li ġie ppubblikat l-erba'. It-tbassir li jsir minn esperti internazzjonali u li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd bassar kif din is-sena Malta se jkollha tkabbir ekonomiku ta' 4.6%. Ir-rata ta' pajjiżna hawnhekk ifer maqwa mill-medja tal-pajjiżi fiż-żona euro li jibis ta' 0.8%. F'dan it-tbassir għar-rebbieħa pajjiżna joħroġ ferm aqwa minn dak li kien ħareġ fir-rapport għall-ħarifa. F'dan ifisser li tkun stmat li issa l-ekonomija Maltija din is-sena se tikber b'6 darbit aktar mill-medja fiż-żona euro. Fit-tbassir għal din is-sena ir-rata tkabbir ekonomiku se tkun aqwa minn ta' pajjiżi ferm akbar minnha. Dan hekk kif Franza u l-Ġermanja, tnejn mill-akbar ekonomiji Ewropej, għandhom tkabbir minimu ta' 0.7% u 0.1% rispettivament. Minn dan it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea ħareġ ukoll kif pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku s-sena d-dieħla wkoll fejn mistenni jibqa' brata b'saħħitha daqs dak imbassar għal din is-sena. Dan hekk kif it-tbassir ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna s-sena d-dieħla u ta' 4.3%. Hawnhekk pajjiżna jerġa' jaqbeż ukoll ir-rata medja l-pajjiżi fiż-żona euro li mistennija tkun ta' 1.4%. L-espert tal-Kummissjoni Ewropea sostnew kif dan it-tkabbir ekonomiku se jibqa' b'saħħtu minħabba l-fatt li l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela żamm il-prezzijiet ta' enerġija stabbli u m'għalewx laqqas b'ċenteżmu wieħed kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji. L-espert tal-Kummissjoni Ewropea qalu wkoll kif is-suq tax-xogħol f'pajjiżna se jibqa' b'saħħtu bir-rata ta' qatt tibqa' fl-inqas livelli storiċi. Minn dan it-tbassir ħareġ ukoll l-inflazzjoni qed tkompli nieżla bis-sena d-dieħla mistennija tinżel għal kważi 2%. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela irreaġixxa għal din l-aħbar fuq il-midja soċjali fejn saq kif għal darb'oħra il-Kummissjoni Ewropea irrefetiet il-fuq il-prospettivi ekonomiċi waqt li niżlet l-isfel il-prospetti ekonomiċi fil-bqija tal-Ewropa. Dr. Abela innota wkoll kif f'dan ir-rapport jingħad li Malta tops the ranking Strongest Growth Projections u qabżet l-aspettattivi kollha b'dan ikun ċertifikat ċar li Malta b'saħħitha. Ta' min jgħid ukoll li dan it-tbassir ekonomiku ċertifikat pożittiv għal pajjiżna ġie f'perjodu sfidi internazzjonali mingħajr preċedent bil-gwerer fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani li waslu għal kriżi tal-enerġija u l-inflazzjoni.